Kultant fuq il-program tijak, ġili rajt klips ta' nies iċemplulek u jużaw il-libertà tal-espressjoni tagħhom biex joffenduk U jien nagħmilhom l-istess. U inti tagħmilhom l-istess. Dik kif tipproċessa dak il-mument, taħseb li għandhom ikollhom dak id-dritt li jinterrompulek il-programm? Jiena meta kont nagħmel dawk il-programmi diretti, ħasra li ma nistgħux nagħmluhom illum għax hemm spejjeż enormi u telefonati billejti tiżomm in-nies overtime, ma nixtieq illi effettivament we go back. Jiena nemmen fil-kuntatt man-nies. I simply love it. Jaqblu u ma jaqblux miegħek. Però jekk jiena nkun qed nagħmel argument u jidher ċar li ċempillek xi kretin, jew ċempillek xi kretina u ma tkun qed tifhem xejn u tittati opinjoni, jew jien qiegħed nitkellem fuq ċertu suġġett u din iċċempilu totalment taqbes. Isma' però rrid ngħidlek illi fit-triq tar-raħal tagħna hemm gandot li ma jkollux jaqsam xejn. Jiena għaldi għalleċ nibata tieħdu u ngħidilha isma' inti injorant ta' ċuċ qed tifhem vera piżella ta' min illi tmur tinħasel flawrina taż-żwiemel illi tkun immarinata bid-dem tal-ġrieden pereżempju. Natu każ. ċaġek. Ma taħsibx li forsi miskina dik il-mara tkun forsi eżawriet telefonati kollha li għalla tagħmel il-kunsill lokali, il-min kellu jiġi ġbrila żibel jew minna taħaffer gandot whatever l-enna Malta Alarms u sabet l-aħħar port ta' Wens forsi kien il-programm tiegħek li tista' tuża bħala pjattaforma biex di forsi fl-aħħar xi ħadd miskina jismagħha. Tiġi tiftaħ qalba ma' Emi minkejja li qed tagħmel digressjoni mill-editorial u Emi flok jgħidilha isma' qalbi, ħanitkellmu wara il-programm u forsi ma nafx nippuntak fid-direzzjoni tajba. Tgħidilha ħwejjeġ bħal daw li ovvjament huma dispreċċattivi. Le, jekk jiena qiegħed nitkellem fuq suġġett, jiena nippretendi u hekk ngħidilhom. Meta nagħmel il-programm tiegħi, ifqu. La tistgħu tmorru tbowlu, la tistgħu taħraw, la tistgħu tikru kikra kafe, tidu toqgħodu hemm is-summati, nisma' kull kelma, tisimgħu kull kelma li qed ngħid. Jekk dana jara li nofs il-programm, jew qed nagħmel il-programm tiegħi u mbagħad jaqliblu biex jara xi 22 raġel jiġru wara xi ħaġa tonda jgħidula ballun, sewwa? Allura jiena ovvjament inħossni ġustifikat li ngħidlu ġifieri inti preferejt 22 raġel jiġru wara biċċa ħaġa tonda jgħidula ballun sewwa biex għatta parsi jiskurjaw go meta qed titlef dawn id-djamanti tal-erf li jiena qed nagħtik mingħajr ma tħallas xejn għalih, murħodu f'salmok. U meta jċemplulek purament biex jitsikawk, x'taħseb? Jiena naħseb. L-intenzjoni. L-intenzjoni hija biex jipprovokawk li jkunu vulgari, allora is-serħan ta' ġismi jgħid ipprovokani u inti tara kif jiena nipprovoka lilek. Ħara! ċaġek. U tħaqta x'fakkartni fin-nanna, n-nanna kienet tagħmel. Kienet titkellem bil-ħara? Ħara! Tiftakar ġejni inti. Mela. Tkun infaħħar in-nanna. Għal dejjem ta' dejjem. Mela, ġifieri f'dak il-punt il-libertà tal-espressjoni tagħhom li huma jċemplulek u jgħidulek daw l-affarijiet biex inti għalik tirrispetta. U qed insaqsik ukoll rajt klip fejn inti tant qabżitlek li għattilhom ismani jiena noħodkom il-qorti. U hawnhekk rajt naqra diverġenza bejn dak li ħsibt li inti biex għal-filosofija tiegħek. U dak il-mod meta nħraqt kif weġibtom. Ma nafx intix familjari ma dal-episodju. Jista' jkun għax kien hemm diversi minnhom. Diversi minnhom il-punt tiegħi hu li xandir kif qedlek fil-bidu ta' dan il-programm hija missjoni jiena nieħdu bis-serjetà ħafna. L-affarijiet nagħmilhom b'mod illi rrid l-argumenti joħorġu ċari u b'mod espressi u min jipprova iwaqqa kannek sempliċiment ta' xu jew ikunu ċwieċ u ma qed jifhmu xejn, ma jistħoqilhom xejn iżjed klief isma'. Jiena jekk irrid nista' nieħu passi ulterjuri. Mhux tant inħaraq, ma rridhom jitalmu illi jekk il-poplu tagħna mhux se jidher jitkellem bil-miftuħ.
Se jibqa dil-fazzjoni tila is-sorm tal-Partit Nazzjonalista, dil-fazzjoni tila is-sorm tal-Partit Laburista. Kulħadd jibża jitkellem. Ministru isek qed titkellem ma' Alla, jiena niftakar iż-żmien meta Ministru kulħadd jibża il-kabinett ta' żmien Domminto. U dawn huma veritajiet li jiena naqbel magħhom. U li ngħix. Però ġifieri inti taħseb li biex nikkumbattu dawn il-veritajiet, inti lest li l-prinċipju tal-libertà tal-espressjoni timminaħ billi tressa xi il-qorti fil-punt fejn inti tkun qed tagħmel il-pritka tiegħek. Jekk ma jkunx hemm bilanċ bejn dak li qiegħed jingħad u iż-żufjett jew l-insulti li jkunu qed jippruvaw jipprovokawk, allura iva wieħed jikkonsidra, però ħantik eżempju fejn jiena ma naqbilx. Ma taqbilx mal-libertà tal-espressjoni fl-aktar mod wiesa? Le, naqbel mal-libertà tal-espressjoni fl-iżjed mod wiesa. Imma diment li ma telfekx inti qed tgħid. Le, jekk jien qed nitkellem fuq suġġett, tipprovax tispikka fl-ignoranza tiegħek billi tipprova tipprovokani ħalli dak is-suġġett u l-messaġġ li qed nipprova nibgħat ma joħroġ. Minti taħseb li għalek jagħmluha jew għax biex nkun skiet miegħek huwa vera divertenti meta inti taqbad toffendi n-nies lura? X'inhu divertenti jew le huwa ħaġa soġġettiva. Imma iva jiena nagħmilha li hemm konsensus pjuttost wiesa dwarha sewwa. Jiena kont inkun konxju illi dawn qegħdin iċemplu mhux biex jagħtu kontribut, imma biex iwaqqgħu il-programm għannejk. Imma mbagħad ħantik eżempju ieħor. Allura imma biex imorru lura għall-prinċipju ta' checks and balances li bdejt tgħid l-ewwel dwar u inti li jiena verament hemmhekk hemm vera konverġenza fil-ħsieb tagħna. Jiena nista' nċempillek u il-muqqak għaż-żufjett u inti tista' tuża l-pjattaforma anzi li tista' taqtali f'wiċċi, bum, għas tista' nirrispondik u taqlali l-ħara kollha li qalbek tixtieq. U dak huwa il-bilanċ, l-ekwilibrju ġi miġju plura reġġajnieh fej kellu jkun. Għalfej taħseb li għandek bżonn iddaħħal l-impożizzjonijiet tal-rati fl-istorja. Mhux bejnietna din il-ħaġa. Ma ndaħħalx l-impożizzjoni tal-qorti. Ma there is a limit. Il-liġi u s-soċjetà mhix qiegħda hemm biex tiġi abbużata, ma qiegħda hemm biex tikkontrolla l-abbuż. Jekk inti li tagħmel kumment illi jkun invertier, ġifieri assolutament mhux minnu, li inti assolutament qed tajċi affarijiet purament ta' x'inti għajur jew għajura tal-li jiena iktar kapaċi nikkomunika minnek, jew qed ngħid xi ħaġa serja u tipprova tidħolli f'affarijiet personali li mhux affarijiet tiegħek u li jiena ma rridx niddiskutihom miegħek, allura jiena rrid nuża l-arma illi għandi li ngħid isma'. Sema hemm il-liġi. Ġili ħarrik t-xħal fl-ħar mill-ħar. Ma għandi żmien xnoqgħod naħli. Għalhekk jiena ma naqbilx pereżempju ma dan li għamel il-pastor għaw il-madoffi jismu. Gordon Manche. Gordon Manche li xaħat għallu isma' inti toqba tas-sorm. U mar jagħmel rapport, daka għalija ma jagħmel sens, da qed jippritka l-kelma talla, da qed jgħid jiena ħabbejtek, dana qed jgħid li dan huwa twemmin tagħna, issa it-twemmin ta' Kristu għal min jemmen fi Kristu hu. Jekk ittini daqqa ta' ħarta anzi, ndawallek wiċċi biex ittini daqqa ta' ħarta fuq in-naħa l-oħra. Kristu jrid il-paċi, Kristu ma jridx il-provokazzjoni u dan huwa paċi. Ġir taħseb li għamel ħażin. Ma ċertament ma naqbilx ma l-azzjoni li ħaw, ċertament. Mela, tlaqna?